Antonello Bella jselmilkom u jagħtikom merħba l-episodju 102 mis-sensiela botta u risposta. Illum għandna programm ieħor fejn nista' nibdew nitkellmu wkoll fuq temi marbuta mal-futbol fit il-ġimgħa bedejna bil-futbol Ingliż u wkoll il-futbol lokali. Qabel ma nibdew, fakkukom qegħdin live għal kull min jixtieq jintervjeni matul dan il-programm, imma qabel xejn infakkukom ukoll tistgħu tikkummentaw fuq is-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa ma' Dina ix-Xandira. Qabel ma nibdew il-programm naraw naqra x'temi għandna llejla għal dan l-episodju. It-temi ewlenin tal-programm tal-lejla. Tibda l-kaċċa għat-tron ta' Liverpool FC. Nirreaġixxu għall-logħba Hibernians kontra Gżira United. Ftuħ polemikus għall-Kampjonat Premier. Mela, wara li rajna hemmhekk it-temi tal-programm tal-lejla nibdew billi niddiskutu immorru l-ewwel kapitlu li għandna għal din is-serata ħa nitkellmu fuq il-Premier Ingliż, qegħdin taraw ukoll żewġ tuċuħ familjari ħafna ma' dan il-programm. L-ewwel wieħed m'għandu ebda bżonn ta' introduzzjoni għax kien ukoll għamel ftit ta' żmien fit-tim tagħna tal-Kamra Sportiva llum huwa ukoll uffiċjal inkarigat mill-sponsorships u marketings tal-Liverpool Supporters Club Malta. Qed nirreferi għal Kopajt Chris u għandna wkoll ħabib antik tiegħi personali u kif ukoll din il-paġna il-President tal-Manchester United Supporters Club Malta Sur Joseph Tetes Kolli nixtieq minn hawn nirringrazzjakom it-tnejn li intom tal-lejla oġobkom tattendu għal dan il-programm. Mela, Premier League 2025-26 beda fit-ġimgħa li għaddew, kellna wkoll għandna wkoll diversi argumenti x'niddiskutu ma' qabel xejn. Chris u Joe, nixtieq li l-ewwel nitkellmu fuq il-kampjonat in ġenerali u mbagħad nibdew nitkellmu naqra naqbdu t-timijiet tagħkom u naqbdu temi oħra matul din in-nofsija li għandna. Chris, naħseb li bħala il-holders xieraq li tibda int. Mill-lejla tajba, Antonello, thank you tal-istedina tal-istedent il-Liverpool Supporters Club ta' Malta għal dan il-programm botta u risposta. Il-kampjonat beda l-bieraħ, kanna l-ewwel, beda Friday li għadda ċoja, kanna l-ewwel lob, kanna balla sorprizi, kanna balla ċetament, fil-Liverpool konna t-nerbħu t-nejbxejn, eżempju ħanibda mit-tim nejċa mit-tim tijaj, fil-let nerbħu t-nejbxejn, ġabbunna dro, daħal Federico Creza, faqad ground, kullħatti kan ta' diska tiegħu. Ġifieri ġejjin mument jekk fil-Premier League, mbagħad jekk tibda tħares lejn l-avversarji tal-Liverpool hemm timijiet oħra wkoll irranġaw ħdej l-istaġun l-għadda. Kien hemm l-Arsenal eżempju United il-bieraħ, l-Arsenal labu barra darhom taw performance mill-aqwa l-United però spiċċaw bl-ebda punti fil-grupp, imma però dan issa aktar u aktar quddiem ħanaraw it-timijiet ukoll isaħħu fadal it-transfer window għadha ma lqitx. Ġifieri biex anke nitkellmu predictions minn ħajħu li jkun forsi ma ħajkun challenger għalik, inaqqa diffiċli għalkemm jien għandi tim mhux tim li qed nara ħajkun tret tal-ħafna timijiet u nemmen li ħajsaħħu aktar ukoll f'ċertu pożizzjonijiet u qed nirreferi għal Manchester City. Il-Manchester City għamlu akkwisti tajbin, nista' ngħid l-iktar żewġ akkwisti li jogħġbuni tagħhom huma Cherki u Reinders tal-Milan, żewġ midfielders li jekk tot il-press tagħhom f'daqqa jiġuk inqas mit-total ta' Florian Wirtz, kemm ħallasna l-Liverpool għal Florian Wirtz. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet li ħanibdew narawhom jaffettwaw it-timijiet u kif jibdew jilagħbu il-players ta' City qed naraw diġà hemm avvanz kbir fl-iskwadra u plus hekk is-City għandhom motivator ġdid. Għandhom min jimmotivhom. Huwa l-ex-assistant coach ta' Jurgen Klopp li kien qal mhux ħajmur ma' team coach ieħor għaw ma' manager ieħor jaħdem qed nirreferi għal Pep Linders. Ġifieri tista' tgħid li s-City jarmaw minn kull kamp. U timijiet ġodda wkoll nista' ngħid jiena tim li impressjonani huwa is-Sunderland. Ma vera x'taw il-players imma naħseb li s-Sunderland ħajamlu ħoss kbir. Timijiet li naħseb naqsu fl-overall performance immur għal West Ham, Wolves u Brentford li naħseb li dal-istaġun ħajbatu. Joe, l-ewwel kummenti tiegħek. Nsellim lek Antonello, nsellim il-Chris, grazzi tal-istedina. Għal-ġojna bdejna ngħixu, għax konna dawn ix-xarejn dejjem narawhom kalvarju minn ikun bħalna, dal-weekend rġajna bdejna ngħixu.
Rġajna bdejna l-ħin kollu nħarsu lej il-mobile, niċċekaw ir-riżultati, nippruvaw nislotjaw il-lob kollu. Ovvjament, għal-minu supporter bħali tal-United, da staġun ta' aspettattiva kbira minħabba ovvjament iċ-ċirkostanza li spiċċa fija tim l-staġun li għadda. Hemm tranzizzjoni kbira għaddejja, sepija tranzizzjoni pożittiva, ħafna, ħafna iktar milli forsi konna qed nistennew fit-tmiem l-istaġun li għadda, kollox kien dum and gloom, però kien hemm sajf interessanti u l-affarijiet qed jitjiebu. Ovvjament bħala Premier League il-favoriti m'għandix għalfejn nsemmuhom, naħseb kulħadd jaf min huma, żgur mhumiex il-Manchester United dal-istaġun. Ġifieri rajna weekend kif qal tajjeb Chris diġà b'ħafna lob sabiħ, lob eċitanti, timijiet li għamlu ħafna akwisti, bqajt impressjonat kemm saru transfers dan is-sajf. U ħafna transfers u transfers interessanti ħafna, ġifieri rajt ħafna players li trawmu ġo clubs li jekk imsejħin mhumiex mat-top 6 imma qegħdin ukoll jiġu valutati minn clubs tat-top 6 minn clubs il-kbar. Looking forward ħafna darbi Newcastle Sunderland għax dik huwa darbi li interessani ħafna konna ma naraw għal diversi snin, ħajkun kampjonat interessanti nilħu nitkellmu fuq l-aspettativi l-bqija li hemm. Eżatt, ħanibdew nitkellmu issa fuq it-timijiet individwali tagħkom. Chris, ħanibda bik. Infaqtu l fuq 250 miljun, komplejtu tissaħħu, diversi akkwisti fosthom il-Frimpong, il-difensur, Ekitike li wkoll kellu debut tajjeb nhar il-ġimgħa, Florian Wirtz minn Bayer Leverkusen, u għat jonqos ukoll il-possibilità li takkwistaw lil Alexander Isak minn Newcastle. Jiġifieri jiena milli qed nara Liverpool mhux biss darba jixtuq jirrepetu il-mira tagħhom li jirrepetu s-suċċess li kisbu s-sena li għaddiet imma wkoll li forsi tagħmlu naqra avvanz ukoll fl-Ewropa. Kif qed tara l-ambizzjonijiet ta' Liverpool għal din is-sena, Chris? Mela, ħanibdilek mill-biċċa ta' transfers, qed jissemmew li fadal x'nieħdu aktar xew ħanifirmaw players ġodda ta' Isaac hija saga twila ġejja, ġifieri ma tantx fl-istess ħin nkun fiduċjuż li ħanoħduh l-Alexander Isak. U jkun hemm mumenti oħra li tistra ma doffi mhux ħanoħduh. Għax jiddependi wkoll il-Newcastle iġibu strikers dawn mhux ħajabdu jħallu l-Alexander Isak jitlaq lem mingħajr ma jġibu replacement tiegħu. U f'min huma interessati Newcastle qed isibu diffikultà wkoll bl-istess problema li hemm magħna. ċew eżempju qed jippruvaw jiffirmaw il-Wisa li jilgħab mal-Brentford. L-istess problema għandhom bħala signings li ħadna s'issa, ħanibda nsemmi min-naħa tal-left wing aw tal-left back. Il-left back ħadna l-Milos Kerkes għalija minn avvanz. Robertson u Tsimikas dewna l-istaġun l-għadda però xorta waħda ridna aktar full power player bħala full powerhouse dik il-pożizzjoni. U naħseb Milos Kerkes ħajjimla dak iż-żarbun tajjeb. Jiena għalija Milos Kerkes ma nafx jaqbelx miegħi il-kollega. Kien l-aqwa left back tas-sena l-oħra. Ġifieri tal-istaġun l-għadda. Jiena Milos Kerkes huwa player li dejjem ixtaqtu u anke tkellimt ġifieri ma' sħabi li jżommu mal-Manchester United ħafna minnhom. Milos Kerkes huwa player li tixtaqgħu huma wkoll ġifieri. Huwa player tajjeb ħafna Milos Kerkes fuq dik in-naħa. Frimpong kam minn avvanz bih iwa jew le. Jekk niġġudika l-Trent Alexander-Arnold fuq l-istaġun l-għadda biss, ngħid fuq l-istaġun l-għadda Frimpong ma minna avvanz ġibna lil Frimpong. Alexander-Arnold ma kienx moħħu fil-Liverpool fl-istaġun l-għadda kellu ħafna xi jfixklu u rajnieh f'bosta prestazzjonijiet. Jekk tgħidli li ma kienet l prestazzjoni li kellu Alexander-Arnold l-istaġun l-għadda nsemmilek żewġ lobiet kontra Manchester United. U kif ukoll hekk Minister żball waħda mill-logħbiet ta' kontra meta labnahom kontra PSG. Jekk Minister żball ħalli mbagħad minn għalija kien ħareġ in-ġerġ insejt. Ħadna Florian Wirtz għalija personali, player li joġobni, però ħallasna ħafna lih. Jekk issemmi li signings oħra li xtajna ġibna minn floku bħalma City ħadu l-Cherky u l-Rangers. Għamlu żewġ akkwisti ħafna aħjar minna f'dik kważi nistgħu ngħidu pożizzjoni simili. Però Florian Wirtz qatt naraw il-potenzjal tiegħu ma ħax il-plejer tal-Ġermanja xejn laqqas.
Ġifieri, però jiena xorta nemmen il-flus li qed jitħallsu llum transfer market huma prezzijiet tal-imġienen. Ġifieri ma nemminx li għandhom jkun hemm dawk it-tip ta' prezzijiet. Ħadna l-Ekitike mill-Eintracht Frankfurt, plejer li kont naqqa dubjus fuq, però fid-debutti tiegħu, speċa xi aħna ngħidu li d-debut tiegħu kien kontra il-Bermit s-sibt għaw il-ġimgħa Friday l-għadda. Lab ukoll mal-Crystal Palace li fil-bidu tal-ħin tal-logħba li kien debuttat ukoll debuttant f'dik il-logħba li nistgħu ngħidu isa l-opening match tal-staġun Ingliż fil-bidu bil-kalmezza kollha skorja u plejer kalm, għandu pace, jiġri ħafna, ġifieri, għandu viżjoni, ġifieri bħala finisher. Sissa ngħidu hekk dik il-ħaġa li kellna nieqsa f'Darwin Núñez qed narawha f'Ekitike, però għadu kmieni biex niġġudikaw f'dil parti tal-istaġun. U hemm plejers oħra ġodda li ħadna fosthom il-Woodman, il-Goaler, Marmaxvilli li naqgħad magħna dis-sena, però wieħed għadu rid jistenna l-istaġun li fadal. U wkoll ħadna riċentament il-Giovanni Leoni li s-support tas-Serja faħru ħafna mardu naraw jaqbad magħna. Eżattament, huwa defensur ta' 18-il sena, kien hemm ħafna aspettattivi, fil-fatt kien hemm anki Inter Milan u Juventus fuqu, però fuq it-transfer market mbagħad nitkellmu fi programmi oħra. Joe, United, is-sena l-oħra kellkom diżastru, dis-sena jidher illi il-pressjoni ħadkun kollha fuq Ruben Amorim biex irreġġa' l-United għalmenu lejn post l-Ewropa. Infaqtu kważi 200 miljun intom ukoll fi plejers bħal Kunja, Mbeumo, Sesko. Sinċerament x'qiegħed tistenna minn dan l-istaġun min-naħa tat-tim li żżomm jew int? Il-logħba tal-bieraħ ma nitkellem jien għax naħseb insejt meta il-United tilfu u qomt fil-għodu ferħan daqs li kieku nsejt. Baħna ħafna lobiet is-sena l-oħra, ħafna lobiet insomma. Ejja ma nkunu fatwali. Imma rbaħna lobiet is-sena l-oħra li letteralment kont imdejja warahom għax il-performance ma kienx tajba xejn u ma konniex naħseb. Il-United fl-aħħar minn meta ħadhom innejoslaw u qed tinbena struttura iffukata fuq l-aspett tal-futbol, iktar ovvjament l-aspett tal-business ukoll fil-klabb, però l-Ineos huma ffukati fuq l-aspett tal-futbol, ħolqu struttura, min isegwi l-United fid-dettall jaf li hemm ħafna tibdil għaddej ġol klabb fil-mod kif jsiru trasferimenti, il-mod kif sar ir-recruitment, il-mod kif qed jiġu valwati l-players fl-akkademja. Minn dejjem kienu magħrufin il-United għal-tim li produċa ħafna players mill-akkademja u reġa' hemm fokus kbir fuq l-akkademja. Però l-akkwisti li saru ma kienux akkwisti ngħidulhom jien biex jinbijaw il-flokkijiet. Għamilna ħafna akkwisti f'daw l-aħħar snin, speċjalment minn meta telqu Ferguson u Gill, il-klabb waqa' f'idejn nies li tpoġġew hemmhekk mill-owners Amerikani u ovvjament ir-riżultat li qegħdin fih il-United illum huwa riperkussjoni kbira ta' deċiżjonijiet żbaljati li saru matul is-snin. Però l-bieraħ rajna tieqa ġdida, rajna performance tajba ħafna, ovvjament il-futbol x'kultant tittejnek naqra, l-bieraħ ma nitniex. Ma naħsibx li kien ħaqna nitilfu ma insomma aħna kif qed nitkellmu l-iktar ħaġa li kienet importanti komparat ma' s-sena l-oħra li rajna performance tajba ħafna. Jien l-iktar ħaġa li għoġbitni biex ma nitporx ħafna dettall hija il-running of the ball. Il-running of the ball li kien nieqes kompletament is-sena li għaddiet, kellna ħafna players illi kienu qed jilbsu l-flok minħabba raġunijiet oħra mhux minħabba raġunijiet għax iridu jilagħbu mal-United. It-task li għandu Amorim mhux biss li jerġa' iġib il-United hemm fuq imma barra li jġib il-players li jiffitjaw kemm is-sistema tiegħu u kemm il-kultura tal-klabb li qed jerġa' jipprova jibni, però qegħdin neħilsu ħanuża l-kelma naqra mhux sabiħa ma dik il-kelma satt minn players li ma jirrappreżentawx il-kultura mixtieqa mis-supporters tal-klabb tagħna. Fuq l-logħba tal-bieraħ 22 shots, ma skurjajniex ballun, rġajna l-problema tas-sena l-oħra, però things will come.
together bil-mod. Ġifieri issa jien Però biex taqt realistikament sa fejn ngħid taħseb li tistgħu taslu dis-sena. għadu kmieni. U xorta tjonqoskom għax jien personali Kmieni naħseb li wara tjonqoskom logħba gowl. diffiċli biex tajt kellna pre-season tajjeb imma l-pre-season naħseb l-iktar ħaġa li kien importanti fil-pre-season li rajna il-fitness tal-players. Rajna livell ta' fitness li konnilna ma naraw għal dawn l-aħħar sentej. Il-fitness tal-players ma kienx tajba xejn dawn l-aħħar sentej. Ġifieri ma daqqa waħda rġajna rajna players li jiġru non-stop pressure. Fej jistaw jispiċaw United. Ovvjament, nemmen li għadbaqa acquist xisir, għadbaqa il-goalkeeper. Fl-opinjoni tijaj il-biraħ kienem writing is on the wall, għall-onana, fl-opinjoni tijaj. Ma nafx, xtaqna dak il-midfielder enerġetiku, dak il-Vitinja, li kellhom il-Paris Saint-Germain is-sena l-oħra, bħal Baleva. Player terms agreed imma Brighton waqfulna ma ssirx issa però ssir jew f'Jannar jew fit-transfer market tas-sajf li ġej. Żgur, għax għandna bżonn dak it-tip ta' player għax ovvjament il-midfield qed jilgħab Fernandez għax issa għandek players bħal Kunja u Mbuma naħseb kellhom debut tal-ħolm għal min kien qed jistenna ħafna laħquhom l-aspettattivi fid-debut. Però biex nkunu saqajna mal-art, labna mal-Arsenal, labna ma' wieħed mill-opinjoni tiegħi huwa title challenger. Tajjeb. Il-problema tal-United matul dawn l-aħħar snin ma kienx meta nilgħu ma' timijiet il-kbar għax dejjem noħorġu għall-okkażjoni dejjem. Huma min huma timijiet il-kbar. Il-problemi kienu dejjem il-lobby tagħna l-performance il-konsistenza ma' timijiet iż-żgħar. Allura ħankun onest miegħek naf li għandna very hard start għax issa wara di għandna Fulham Umbat għanna Burnley home, Fulham away u Burnley home, umbat wara għanna City u Chelsea. L-iktar ġiex lobit li interessawni mill-erba li ġejn huma tnej li ġejn, Fulham away u Burnley home. Għax huma il-lobiet l-United daw l-aħħar snin hemmhekk kienu jitilfu kompletament il-konsistenza. So għalija ġejjin ġiex testijiet importanti. Naħseb wara dal-ġiex lobiet inkun nista' ngħidlek fejn naħseb li ħan nispiċċaw. Però it-tir huwa illi namluha fl-Ewropa, xi waħda mill-kompetizzjonijiet Ewropej. Issa jista' jkun mhux bil-kampjonat imma forsi b'rebta xi waħda miż-żewġ tazzi li qegħdin fihom. Mela, kissa jem argument li xtaqt niftaħ tikka fuqu. Il-flejjes kbar illi qed jintefqu fil-suq ta' trasferimenti minn diversi clubs ġewwa l-Ingilterra. Jekk forsi ma nsemmux biss il-clubs il-żar, per eżempju, qed nara 30 miljun tal-Burnley tal-Diakite, qed nara per eżempju l-Brentford li jonfqu lek 37 miljun, it-timijiet il-kbar, ovvjament. Ammonti enormi, anki mijiet, forsi si per eżempju ieħor 55 miljun ta' Newcastle fuq Elanga, Mont Nottingham Forest, ma taħsbux li fl-Ingilterra il-prezzijiet qed ikunu naqra inflated. Ġew ħanibda bikom ma tisma' ta' Chris. Dinja tal-futbol l-lum biex tixtri plejer, ma tixtrix just il-plejer, ma tixtri ħafna affarijiet oħra miegħu, l-lum iktar ma mmorru lem, iktar ma jgħaddi żmien. Barra li qed tixtri l-plejer qed tixtri xaba liċenzjar miegħu xaba l-lum tant saret komplessa biex tagħmel transfer. Hija xi ħaġa verament inkredibbli, jiena kelli l-esperjenza li nitkellem ma' nies fil-klabb tagħna illi jieħdu ħsieb il-transfers tal-United messu ħafna ma dak hija parti mix-xogħol tagħhom u meta titkellem magħhom u tiskanta dawn jagħmlu l-jieli mqajmin meta jkunu qegħdin jagħmlu transfer tal-livell pereżempju ta' dawn il-players li għadna kemm ħadna, is-Seshkos u l-Kunja u l-Mbuma, dawn huma proġetti kbar enormi u hemm ħafna nies involuti. Jien ifhimni, hemm ċertu players illi tgħid dawn ma nistax nifhem kif meta nisma' 55 miljun ta' Elanga u naf li dan kien prodott tagħna fimti qed tifhem jiġifieri nħossha naqra tifhem jiġifieri. Ovvjament
Jiena ħanitkellem fuq il-players illi akkwistaw il-United, naħseb il-prezzijiet li ħallasna l-kem ħallasna ammont ta' prezzijiet mhux ħażin, però naħseb illi kellniex Players ġew jiswewkom għal 200 super miljun. inflate. Mela, Prezzu ċertu kwalità. għara ta' xida li kien hemm xi ftit problemi fuq il-konnessjoni, kont qiegħed ngħidlek ġew illi kun Buemo u Sesko waħedhom ġew jiswewkom kważi 200 miljun Ingliżi. Titħares sa il-bilanċ totali, ovvjament il-United ħajnaħħu l-Garnacho, ħajnaħħu l-Sancho, ħajnaħħu l-Lentni, ġifiri daw kollha sal-aħħar tal-transfer market kollha jridu jitilqu, ġifiri fl-aħħar mill-aħħar, ovvjament hemm il-FIFA Fair Play Rules illi wieħed irid iżomm min iżommhom, però Sib illi wieħed meta tqares lejn l-istampa kollha il-players taħarsu l-United għal daw it-tliet tip ta' players, komparat ma' s-sitwazzjoni fejn konna s-sena l-oħra, trid tħallas il-flus. Biex tikkompeti at this level titħallas il-flus, ovvjament. Klabb bħal Liverpool li rebaħ il-lig. Ġifieri daw kellhom skwadra vera tajba, kellhom staġun vera tajjeb u mhux resting on their laurels imma marru full blast u irranġaw fej kellhom xi ranġaw u nemmen naħseb Chris jaqbel miegħi illi baqa' dak is-central defender biex ikunu xtraw il-players kollha li xtaqu jixtru fil-pożizzjonijiet, ovvjament la l-aġenda bħalma kellhom Trent? ħarab li l-isem. Trent u ġabun qabel ħafna ma li qal fuq Frimpong u ovvjament meta tħallas dawk l-ammonti ta' flus fuq players bħal Wirtz u ma daqsxejn ta' gamble imma iż-żmien irid itina parir, ġifieri jekk il-200 miljun li nfaqna fuq Mbumo Kunja u Zexko iġibunix jerġa' lura top 4 club. Qed tifhimni, xi ħaġa trid tagħmel. Tittara daw il-players x'effett ħallew fuq it-tim. Sissa kull ma rajna 90 minuta. Qed tifhem illi kienu ta' ċertu valur. Allura fuq 90 minuta ma nistax nagħmel valwazzjoni fuq xi nafqu l-United u ngħidlek ejwa worth it. Imma li rajna f'90 minuta għalmenu minn tnejn minnhom għax Xesko għadu not meċ fid-daqshekk u l-aħħar ftit ħin. Però naħseb illi kienu t-tip ta' players li hemm bżonn. Klabs oħrajn, jekk semmejt lil Brentford li ħadu plejer u nafqu 37 miljun, ovvjament għandhom xi roxxu għaliex ħadu somma flus minn fuq Mbumo. Sewwa għallawna qalbna biex ħadnieh, imma insomma baqgħu jimpressaw. Sewwa jagħmlu, sewwa dan huma n-negozjati, dan hu xogħol li jsir, dan huma s-sigħat kbar li jagħmlu l-klabs biex jinnegozjaw u jġibu daw il-plejers. Ovvjament, l-aġenti, jissomhom kbar li tħallsu l-aġenti, llum l-aġenti jmexxu il-futbol, ġifieri rridu nkunu ħafna drabi. Aħna tant aħna passjonati li ninsew hemm ħafna affarijiet ma jidrux minn wara, qed tifhem illum l-aġenti jmexxu il-futbol. U iktar ma mmorru lem, di qatt minna ħanerġgħu niġu lura f'xi żmien ta' inflazzjoni u l-plejers jerġgħu jiġu 30, 20, 40 miljun. Insa, dal-prezzijiet li tħallsu għal daw it-tip ta' plejers jiżdiedu jistgħu fl-opinjoni tiegħi. Yes. Naqbel ħafna mal-ħabib tagħna, qabel it-transfer market kien storja oħra. Jien niftakarni kont għadni forsi kelli dawk it-13-12 years old insejt kemm kelli żmien. Inqallef fuq il-gazzetta u kont staġibt għax infaqna 1.1 million for Event Leonardson. Konna xtajni għamil Wimbledon. Ġifieri, eżempju il-United il-Class of 92 li kaxkru kollox l-Ingilterra, kienu players li kibru mal-klabb. Ma kellhom bżonn jofqu daw il-flus għall-klass tan-92. U għara kemm dambu jerbħu kollox l-Ingilterra. X'ġara, ma' żmien l-Ingilterra mbagħad inbidlu l-owners. U l-owners Ingliżi bda ġifieri jiena nibqa' ngħidha l-United minn dejjem kienu jonfqu għalkemm forsi l-owners tagħhom ma jriduhomx kienu l-Glazers dejjem kienu jaqbdu jkollhom transfer market tajjeb, il-flus dejjem inoxxuhom. U mbagħad hemm l-owners tagħna li das-sajf ukoll nefqu. Owners oħra s-City u hekk. Tant qed jaqbdu jattiraw players l-aqwa players tad-dinja tista' tgħid kulħadd qed imur fil-Premier League. U jien ngħidlek li mhux is-Saudi League flus. Mhux is-Saudi League biss qed ifotti transfer market imma l-Premier League tu maċċa.
li jiena ċertu punt ma nonfoqx li jinta fuq dawk il-flus meta kont tifel jiena u transfer market kien raġonevoli. L-aqwa li kien kien is-Serje A. L-aqwa timijiet tibda semmi tibda tara timijiet li kellhom il-Milan, Juventus u Inter. Timijiet tal-bliħ. Li l-Ingilterra ma kien hemmx livell tagħhom ħlief il-United. Ma kienx hemm il-livell tagħhom għax il-Liverpool ma kellhomx dawk it-tip ta' players. Okay, fl-80s u early 90s kienu kellhom skwadra tajba l-Liverpool, però meta kienet jiddominaw il-United, laqqas biss konna noħolmu li nħabtu mal United bil-tip ta' players li kellna. Kellna players tajbin ovvjament through the course of the years, ġifieri, għax imbagħad taf x'noqgħod insaqsi lil innifsien players bħal Gerrard Scholes kemm jiswew illum il-ġurnata. U l-strikers Andy Cole u Dwight York kemm jiswew bħallum il-ġurnata kieku kellu jixtrihom tim ieħor, flus kbar. Imma jiena nerġa' ngħidlek, sfortunatament il-flus qed ifottu l-logħba tal-futbol. Mela, kemm insaqsi domanda waħda qabel ma mmorru għall-aħbarijiet tal-klabs għal xirrakna tal-Premier League waslet biex tara. Mela, se nsemmilkom 4 klabs, komment telegrafiku fuq min taħsbu li jinsab l-iktar taħt pressjoni dis-sena. Arsenal, City, Chelsea u Tottenham. Ovvjament qed neskludi il-klabs iżommu magħhom intom. Nitkellem jien? Fidejkom. Fidej, Chris. Tkellem inti. Jien minn dawn l-4 klabs li semmejt, bla dubju, baqas dubju minn, l-aktar klab li qed taħt pressure huwa l-Arsenal. 3 staġunijiet infila jispiċċaw it-tieni u għamlu investimenti kbar, naħseb xtraw dak il-plejer li kien jorqoshom is-sena l-oħra, kienu sventurati l-Arsenal ukoll is-sena l-oħra, speċjalment fiċ-Champions League fl-opinjoni tiegħi. Però kellhom ma kellhom center forward, issa xtraw center forward li kienu wkoll fuq il-wish list tal-United at one point. Ġifieri rridu naraw, ovvjament ma tix tikkalkula żgur fuq il-logħba tal-bieraħ, huwa prolific center forward, ġalab fil-Premier League. Hemm ħaġa oħra li forsi ma semmejniex fit-transfers. Player li jkun ġelab fil-Premier League, fimt għandu valur, il-valur tiegħu jikber ħafna meta inti tiġi biex trasferixxi ruħu ma' klabb ieħor, għax ovvjament għandu l-esperjenza tal-Premier League. Gyökeres lab fil-Premier League. L-Arsenal għandhom għalija anke għandhom l-ewwel 5 logħbiet, għandhom hard fixture list, ġifieri l-ewwel 5 logħbiet ħajbdew indications żgħar tat-timijiet fl-ma livelli qegħdin. Bħalma aħna l-United u anke l-Manchester City biex inkunu qed ngħidu kollox. L-ewwel 5 logħbiet 3 minnhom ta' dawn it-3 klabs, it-3 li huma se jkunu qegħdin jilagħbu ma' top 4. Sawa aħna maħniex top 4 illum, imma nkunu qegħdin nilagħbu ma' top 4. Jien għalija wasal iż-żmien illi fl-aħħar l-Arsenal ma nafx fejn rajta di, imma ma jibqgħux il-bridesmaid imma jiġu l-bride. Għax ilhom wisq ikunu l-bridesmaid u għandhom materjal illi they have a lot to lose fl-opinjoni tiegħi. Chris. Jiena naqbel mal-ħabib tagħna. L-Arsenal sabu taħt pressure. Ma naqbilx miegħu fuq Gyökeres għalija l-bieraħ rajt biċċa mhux biċċa parti twila mill-logħba tagħkom. Kien slow ħafna u laqqas beda jilaħħaq magħkom, laqqas kif kienu jagħmel, ġifieri, laqqas kif kien qed jagħmel Gyökeres. M'għandniex għalfejn nikkalkula fuq il-logħba tal-bieraħ. Ejja, ma nerġa' ngħid, jiena minn naqqa li rajtu għall-Premier League huwa slow. Rajtu ħafna slow, mhux plejer, ġifieri ġabarkom ixarkom li ma ħadtux lilu, ħadtu s-sesko li huwa plejer ferm differenti nara jien. Jiena Gyökeres rajthom jagħmlu ħafna fas fuq u għax skujja dawk il-blalen kollha fil-Liga Portugiża. Meta ħadna Darwin Núñez u kien għamel l-istess bħalu forsi mhux dawk il-numru daqshekk kbar, bata fil-Premier League. U xorta ngħid li Darwin Núñez huwa plejer differenti u kieku jiena nkun manager nippreferi Darwin Núñez minn Gyökeres. Xorta waħda ngħidha, Gyökeres għandu 28 sena sew kamandu, jiġifieri xorta waħda nara. Ma narax dak il-plejer li jista' jkun stilla. U għat-top 4 hekk il-bieraħ kienu lucky li ma kellkomx midfielder u goaler intom li seta' jagħmel dawk iż-żewġ players li intom tridu tant, għax kontu terbħu l-logħba easy. U kontu ħafna lucky finiet minnhom, jiġifieri l-bieraħ l-Arsenal jistgħu jqisuruhom li kienu fortunati. Ħafna.
Però jiena naqbel mal-ħabib tagħna li l-Arsenal jinsabu taħt pressure kbira. U kieku tgħid li jekk jispiċċawx ma' top four, l-iktar pożizzjoni narħom jistgħu jkunu għalja hija t-tielet post. Le, l-Arsenal ifimni biex ngħid kelma jiena qabel ma mmorru għall-ħarajtim, le, l-Arsenal ifimni huwa l-iktar tim li jinsab taħt pressjoni. Arteta nefaq fuq li nefaq dal-aħħar sentejn tlieta, issa ma jispiċċax zero, jekk jispiċċa l-istaġun b'żero titoli, nippretendi li wara 3 snin bideh bojta eta jrulu rasu. Mela, fadlina l-aħħar 5 minuti għal tmim ta' dan il-programm. Liverpool Supporters Club Malta, Manchester United Supporters Club Malta. Chris, aħbarijiet mill-klab tagħkom jekk jogħġbok? Mela, Antonello, aħna klabb għaw kumitat ġdid. Ġifieri kollha kemm aħna tista' tgħid kważi ġodda. Qed nagħmlu affarijiet ġodda dal-istaġun bdejna suġġeriment li kien kellimna dwar il-President tagħna Malcolm Buttigieg. Bdejna mill-memorji ta' Ġota li anke ħabib tagħna ġew fuq il-post ta' qali u ħallew il-gesture tagħhom tipo bħala tribute lejn Diogo Jota, kien hemm parti ħdej il-ground fej kulħadd beda jitfa' fjuri xalel ġew clubs differenti apparti tal-Manchester United nista' nsemmi wkoll tal-Juventus li huma tal-ħabib tiegħi President Marlon Healy, kif ukoll hemm clubs oħra fosthom l-Arsenal, insellem il-klabb tal-Arsenal ukoll minn hawn li urew tribut lejn Diogo Jota. Ħafna affarijiet għaddejjin bħalissa fil-klabb tagħna tim ġdid, kulħadd ħabbreki biex jaħdem. Bħalissa qed nenfasizzaw ħafna fuq You Mean the World Challenge, hemm 8 challenges. U min jerbaħ daw il-challenges, jew mux, ejja ngħidu mhux min jerbaħ daw il-challenges, min ikun l-aktar oriġinali f'daw il-challenges, eżempju, bħalissa nagħmlu competition tipo ta' tfal penġu xi ħaġa tal-Liverpool. Ħajkonna wkoll xi affarijiet oħra ġejjin minn dawn il-parti ta' challenges, jekk inkunu oriġinali bħala klabb inkunu biċ-ċans ukoll li nerbħu fis-sens mhux ħanerbħu xi żomma flus jew hekk, imma li l-klabb ukoll ikun jista' jgħinna biex inġibu ex-players hawn Malta, eżempju waħda mill-affarijiet daw qed nixxerjawhom jiġifieri mhux qed ngħid segreti, qed nixxerjawhom fuq il-page tas-supporter l-Official Supporters Club tagħna fuq Facebook u fuq platforms oħra. X'inhu ġej aktar għal-Liverpool għandna kemm inħabbru wkoll li fil-ġimgħat li ġejjin ħajkun hemm tur kontra Nottingham Forest li hija xi ħaġa wkoll sabiħa u l-qudiem ovvjament hemm ħajkonna affarijiet oħra li qed naħdmu fuqhom hemm ħafna affarijiet għaddejjin bħalissa imma mixjin fit-triq it-tajba. Joe. Jiena nibda billi nawgura l-Chris u l-kumitat il-ġdid, nawguralkom ħafna ħidma. Jien il-ninvolu 29 sena fil-kumitat, ġifieri iktar minn nofs ħajti. U nafx ġifieri li tkun involut. Sorry? 20 sena President is-sena? President 16 għandu xi ħaġa hekk, imma insomma. So il-klabb huwa parti minn ħajti u naf li trid dedikazzjoni kbira biex tmexxi organizzazzjoni bħal tagħna li iktar ma jgħaddi żmien dejjem iktar issib challenge biex tkompli tħajjer in-nies ħalsu dik il-memberships fi żgħira li tkun vera somma żgħira komparat ma' xogħol kbir li jkun qed isir fil-background biex iżomm l-organizzazzjoni għaddejja. Ġifieri rivali fil-futbol imma barra l-futbol aħna nibqgħu ħanuża l-kelma li juża Chris kollegi u qegħdin hawnhekk biex nissapportjaw il-xulxin. Infatti jidher li f'Ottubru se nkunu qed nipparteċipaw għal darb'oħra flimkien ġo turnament ħankunu qed nilagħbu f'turnament li diġà għamilna logħba tas-season dit-tieni darba għaw dis-sena. Immorru nilagħbu f'turnament mal-inmates, il-Correctional Services, hija inizjattiva sabiħa u dakinhar aħna nħossuna li anke jekk aħna naħseb li kbar clubs rivali li hemm ġol Ingilterra, però dakinhar dik xi ħaġa ġibna flimkien. Sfortunatament ġabitna flimkien ukoll it-telfa kbira ta' Ġota u ta' Ħuħ illi kienu diżastru kbir anyway. Bla-klib. Supporters Club, aħna għandna attività tal-fundraising, ħanamlu attività nirreklamuha fuq social media tagħna fis-6 ta' Settembru, tkun daqsxejn ta' fundraising event, però nista' ngħid hawnhekk Antonello għadna forsi laqqas ħabbarni daqshekk mod formali jew uffiċjali ma ħanejn hawnhekk fuq il-programm tiegħek. Aħna din is-sena ilħaqna tragward kbir.
Din is-sena aħna rnexxilna nikkwistaw il-premises ta' fejn qiegħed is-supportless club tagħna. We own it under trust issa u fl-aħħar ta' din is-sena, fl-aħħar weekend ta' Novembru, speċjalment għall-membri tagħna se nkunu qed norganizzaw weekend ta' events biex nikkommemoraw tragward kbir illi rnexxilna nagħmlu grazzi għal kumitati kollha li ilhom jeżistu matul dawn l-aħħar 66 sena li la teżisti l-Man United Supporters Club Malta. Tragward enormi għalina, ma nafx jista' xi konna wieħed ikbar minn da li fl-aħħar għandna l-premises illi huwa tal-membri tagħna. So it's something which feather in our cap kollha ġifieri aħna bħala klabb u we're very proud of this achievement. Mela, grazzi Chris u grazzi Joe ta' dan l-interventi ta'kom. Semmaw waqfa ta' 5 minuti reklami kif nitlu lura. Futbol Malti, polemiċi, kontroversi, Karl Parnis, Mark Kembri, ibqgħu magħna għaliex għandna ħafna x'niddiskutu fit-tieni parti tal-programm. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa ser nkunu qegħdin niddiskutu il-futbol lokali qabel xejn welcome back il-Karl għal raba staġun ta' kollaborazzjoni mal-Kamra Sportiva. Karl, welcome back. Buonasera, skużawni jek ftit maħnu imma kif ħadd kedda l-ground. Mela, It was a thriller. qabel ma nitkellmu fuq il-ground, l-ewwel qabel xejn nagħtu merħba lill-mistieden tagħna tal-lum li huwa Taj Arab, membru tal-supporter ta' Valletta, kif ukoll għadu kemm ingħaqad magħna l-viċi editur tal-Kamra Sportiva Mark Xkembri. Mark, welcome back lilek ukoll. Lilek, grazzi tal-istedina. Nibdew staġun ġdid. Nsellem is-segwaċi kollha tagħna f'dan l-ewwel programm ta' din l-istaġun, tista' tgħid. It-tieni għax kien hemm il-mal-ewwel tal-futbol u t-tieni eżatt għax kien hemm tal-ġimgħa l-oħra, għandek raġun. Eżattament. Mela, infakrukom li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni fil-free li tikkummenta wkoll fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna marbuta ma' din ix-xandira. Kellna kumment minn Alexander Grima fuq il-gowl tal-biraħ tal-Arsenal li kien fawl fuq il-gowl imma dak issa qed nitkellmu fuq xi ħaġa kompletament differenti. Karl, għadek kemm kont fil-Tony Mezzina Stadium biex tassisti għal logħba thriller bejn Hibernians u Gżira United illi Hibs minn 3-1 minn taħt dawu għal 5-3. X'tgħidilna fuq il-logħba? Mela, nixtieq nibda billi nirringrazzja lilek bħala editur tal-programm Botta u Risposta li joħroġ esklusivament mill-Kamra Sportiva u mhux talli il-fiduċja ġiet sostenuta tal-li żdiedet għax ta' min isemmi wkoll li ġejt ukoll mogħti l-inkariku biex kull nhar ta' ħamis grazzi għal programm il-bassir ukoll nerġa' nkun magħkom. Mela, insellem il-kulħadd, erġajna qegħdin hawn grazzi għall kienet waqfa sabiħa u bżonjuża, speċjalment għalik li għaddejjin inkollu taqqat it-tapestri tagħna l-koll li ġifieri mnalla ikonna bniedem bħalek għax kieku dal-programm ma jsirx. Insellem ukoll il-ħabib tagħna s-supporter tal-belt, ngħidlu prosit, tgħidli xejn kif tafu intu supporter tal-Hibs, imma jaffaxxinani s-supporter belti. Tara ġifieri daw l-affarijiet nkunu sinċira u onesta, fimni, da ma jnaqqax xejn li jien supporter tal-Hibs, imma li tara l daw il-nies faqgħu sewwa stand għadhom ġejjin. U dawk li għandhom żmien daqsi jiftakru dejjem fis-snin 2000 idwel Birkirkara Belt, tuħu pjaċir. U jalla li rajna fil-logħba Birkirkara Belt nerġgħu naraw dejjem fuq l-ispalti tal-dak. Mela, ngħaddu għall-logħba tal-lum. Nirringrazzja l-Ħanin Ġesu li għandna u sik għax ħadd kedda ta' fera. Biss inkwetat ftit minħabba l-fatt li nġara inċidenti kraħ bil-goalkeeper u d-defensur tal-Hibernians jien mill-VIP stand smajthom. Il-ħabta kienet frontal, wiċċ in wiċċ, u spiċċaw it-tnejn l-isptar, ġifieri qed nissuponi, ġifieri mill-ftit li bdejt nara fimni daw huma affarijiet aħna ma tkunx hemmhekk ma touchline ma tistax titkellem għalkemm kon f'pożizzjoni tajba. Nemmen il-plejer weġġa id-difensur. U l-goalkeeper għalkemm qam fuq saqajh rajtu beda jżomm idejh, ġifieri ma jeskludi xejn li dan jaf kiser idejh u hawnhekk il-Hibs għadhom fl-ewwel ġurnata ħajsofru minn ġiex telfiet ta' pedini importanti ferm. Biss, logħba tal-ġen. Konti li ma nara logħba u nħu pjaċirek tal-Premier żmien. Mhux għax kien hemm it-tim tal-Hibs involut imma għax kienet logħba movimentata. Bdejna ġifieri l-Hibs bdew pasta jibta ħafna bdew fil-fatt web xejn. Biss il-Gżira għataw qalbhom u l-logħba dawru li ta' wieħed. Biss nixtieq ngħaddi kumment u nispera li jekk nerġa' nkun il-ground u speċjalment ikolli l-ibni miegħi ma jkunx espost għal xeqna ta' antisportività kif rajt illum.
tgħidu li inti x'kont tagħmel. Issa jiena tafu kemm jien ferventi romanista, biss jekk qatt m'għamel xejn tajba Dikanjo, u tafu għal qed insemmi, darba minnhom Dikanjo ġie waħdu sulu. Blasta vojta kemm jitfgħu ġewwa, dan qabad il-ballun bidejh. Illum to tell you the truth, il-gow ta' 3-1 tal-Gżira weġġani ftit. Minħabba l-fatt li dawn, apparti li komplew bil-logħba, ir-referi ma kellux tort. Issa nixtieq nixbet l-attenzjoni. Kien hemm min beda jarrabja s-soltu minħabba li r-referi ma waqafx il-logħba. La, il-ballun ma kienx hemm fawl, ir-referi għamel ħalla l-dej. Għalkemm deret u tinħass għax immaġinaw l-impatt tinħass mill-VIP stands, aħseb wara tkun fil-ground. Ġifieri ngħidu ir-referi se tagħmel aħjar bis-sanka l-players ta' Gżira, ġifieri baws bejdew u skurjaw. U hija qafsa ta' qalb meta tara dawn l-affarijiet ġewwa l-ground. Jew ħantellaw irġiel u ħankunu sportivi jew inkella jiddispjaċini daw xeni ma. U seta kien kull kwalunkwe tim, seta kienet Birkirkara, Floriana, Valletta Hamrun. Hija weġġalija, għalkemm hawn qed jaħsibni qed inkun bajż tafu kif nitkellem jiena, mhux affarijiet li huma sbieħ li tara. U daw ġifieri għaddit bej li daw it-tnejn jokorbu fl-art u biskurja ma tgħidx da waqaf fuq saħħ ix-xutja mal-ewwel u skurja tgħid m'hemmx tagħmel ma dak kellu ċans jaħseb u jwaqqaf il-lob. Ġara li ġara biss imbagħad comeback enormi għax biex inti tiskurja 4 goals bil-goaler u d-difensur ċentrali l-istar ċifwole ġifieri huwa taw spiċċju sabiħ u bekk spiċċajna bil-ħibs jerpu l-logħba 5-3. Logħba thriller, logħba li ma tistennix fil-bidu tal-kampjonat, nemmen ukoll li kemm Gżira u kemm ukoll ħibs għandhom jaħdmu ftit fuq id-difiżi tagħhom, speċjalment il-gows kif ġew. L-iktar li weġġajt ġifieri gow tal-ħibs tini lajn attuwan, ġifieri veraġi minn azzjoni li setet kienet sfrutta taħjar. U xinu importanti, u jena ħobb tafu li kolli Luigi Mija, il-kbir, ħobb jiġi l-ground Mija, u nitkellem miegħu. Illum nerġa' ntenni kemm importanti il-komunikazzjoni bejn il-players fil-ground. Hija xi ħaġa fundamentali li l-players ikun laqs coach fil-ground. Ara minn dak, għandek lus player, iftaħ, imxi. Illum perswas li kien hemm komunikazzjoni aħjar bejn il-players, speċjalment tal-ħibs fuq wara, ċerti gows kienu jiġu avvitati u l-istess ngħid tal-Gżira. Gżira li għandhom xi ħaġa oġbitni ħafna fil-Gżira u li dejjem kienu hemm għandhom attakk miċidjali, attakk ma jaħfirix, attakk li kif ittieħ nofs ta' okkażjoni, għandhom il-ġiri, għandhom il-ballun, għandhom l-idejat u għandhom il-viżjoni. Ġifieri għalkemm illum Gżira telfu 5-3 waħdu bidu ġifieri nkunu sinċira. Biss rajna logħba li din logħba jen nistennija aktar lejt minn il-kampjonat tgħidu li għalfejn tinsewx qed għandna pre-season kważi l-ewwel logħba, so rajna livell ta' futbol tajjeb ħafna li jawspika sabiħ għal progress tal-kampjonat. Grazzi Karl, mela. Jiena l onestament kelli aġenda mod kif kont se nqassam il-parti tal-futbol Malti, biss sfortunatament nhar is-sibt ġew fatti waqt il-logħba Valletta Birkirkara illi u aħna wkoll ftit responsabbilta bħala l-editur ta' din paġna ħassejtni fid-dmir illi wkoll nindirizza. U qegħdin nitkellmu hawnhekk fuq diversi partitarji ta' Valletta illi ma tħallewx jidħlu jew daħluhom tard biex jassistu l-logħba tar-ritorn tal-Benjamini tagħhom fil-Kampjonat Premier kontra ir-rivali kbar Birkirkara. Imma qabel ma nibdew nitkellmu naqra mataġ u li kien ukoll bħal hemmhekk fl-Istadium Nazzjonali u mal-kumplament tal-panel. Naqra permezz tal-grafika wkoll it-tliet statements li ħarġu sew Valletta, sew il-Malta Premier kif ukoll l-MFA. Mela, nibdew billi naraw dikjarazzjoni ta' Valletta
Il-logħba tal-ftuħ ta' nhar is-sibt reġgħet turid il-passjoni u l-lealtà inkredibbli tas-segwaċi tagħna. Is-sezzjoni tal-Valletta kienet mimlija minn qabel il-bidu tal-logħba u ħolqot baħar ta' aħmar u abjad li kull klabb ikun gburi bih, kif jitlob is-sapport tal-akbar klabb f'Malta. Madankollu mijiet ta' partitari baqgħu barra l-istadium sezzjonijiet kbar mill-ground li baqgħu vojta. Minħabba pjanar ħażin u nuqqas ta' viżjoni. Dan mhux aċċettabbli u Valletta FC mhux se taċċettah. Fi żmien fejn il-futbol Malti qed jistieled biex jiġbed in-nies lura fl-istadium, Valletta FC ħadmet bl-ewqa biex tippromovi l-logħba u ġġib lura l-partitari. Is-segwaċi tagħna jistoqilhom ħafna ħjar, l-impenn u l-imħabba tagħhom għall-klabb għandhom jintlaqgħu b'rispett u mhux b'ostakli. Se nresqu din il-kwistjoni b'mod formali mal-entitajiet rilevanti għax dan m'għandux jerġa' jseħħ. Il-messaġġ tagħna huwa ċar. Il-partitari huma d-dem tal-futbol u qatt m'għandhom jiġu mkeċċija. Lil kull partitarju tal-Valletta li ġiena is-sibt kemm dawk fl-istadium kif ukoll dawk li tħallew barra grazzi. Il-lealtà tagħkom timbuttana l qudiem u aħna se nkomplu niġġieldu għalikom kemm fil-ground kif ukoll barra. Mela, dak kien il-kumment ta' Valletta. Naraw naqa l-statement li ħarġu l-Malta Premier fejn qed jgħidulna illi Malta Premier tixtieq testendi l-apoloġiji sinċiri tagħha lill-partitari li temporanjament ma ġewx mogħtija aċċess tal-logħba tas-sibt bejn Valletta u Birkirkara. Dan l-inċident ġara minħabba problemi fis-sistema tal-biljetti provduta minn Malta Premier bħala parti mill-kirja tal-post li inkorrettament indikat li l-biljetti allokati lil Valletta ġew mibjuwa kollha. Il-problema ġiet identifikata u riżolta fil-post filwaqt il-partitari li baqgħu fil-post ġew eventwalment imħollija jidħlu. Niskużaw irwieħna tal-inkonvenjent milħu u napprezzaw bil-kbir il-paċenzja murija mill-partitari tagħna waqt dan l-inċident. Il-Malta Premier ħadet il-passi meħtieġa biex din il-problema tiġi indirizzata ma' min jieħu ħsieb is-sistema. Għandna wkoll l-istatement li ħarġet l-MFA fejn fih l-MFA qed tgħidilna dan li ġej ukoll mill-ġdid bl-għajnuna tal-grafika. Ovvjament id-dikrazzjoni ta' Malta Premier u tal-MFA ġew maqluba mill-Ingliż għal Malti minħabba li ħarġu bl-Ingliż. U aħna ovvjament il-programm tagħna huwa bil-Malti. L-MFA tienu tal-istqarrijiet maħruġa minn Malta Premier u minn Valletta FC rigward is-sistema tal-biljetti u l-aċċess għall-Istadium Nazzjonali għall-logħba Valletta Birkirkara. Wara li għamilna verifiki indipendenti, l-MFA tista' tikkonferma li s-sistema tal-biljetti kienet qed topera b'mod korrett u mingħajr ebda problemi hekk kif ġejna marfa minn min jissupplixxi s-sistema. Iktar minn hekk is-sistema ħadmet kif suppost kellha taħdem u restrinġiet idħul għal West Sea fejn kien hemm il-partiti ta' Valletta malli din intliet bin-numri jiġu bażati skont dawk tal-biljetti li nbiegħu online kif ukoll minn mal-bib. Il-kumplament tal-postijiet allokati fil-West Sea ġew merfuha lil min għandu season ticket ta' Valletta. Il-kumplament tal-statement l-MFA tixtieq tenfasizza li l-pjanar u l-organizzazzjoni tal-operat waqt il-ġurnata tal-logħb huwa responsabbiltà ta' Kampjonat Malta Limited. L-MFA tibqa' disponibbli biex tipprovdi l-appoġġ u l-kooperazzjoni fejn meħtieġ. Mela, Taġ, l-għanet, grazzi tal-lejla ċettajt li l-lejla tinaqat magħna. Sallem il-Karlu l-Mark li għedim magħna. Xtaqt nieħu l-verżjoni tiegħek tal-fatti. U wara Taġ mbagħad nisma' ta' Fimni Antonello, s-sibt ladda bażikament irritorna l Premier. Kondenna nistennew dal-moment ftit iktar minn sena, prattikament mid-disfatta kontra n-Naxxar fi staġun 23-24. Ġbir l-istennijem kienet, konna nafu l-ħantellaw n-nies, konna nafu l-ħanimlew l-istent, speċjalment meta tara l-attendenzi tagħna s-sena l-oħra, u ġbiri aħna mid-ġo Challenge League mlejna l-istent kważi kullu għaba, ġbiri meta tara li sejrin l-ura l-Premier, ħanibdew kontra Birkirkara, naħseb kienet daqxej ovvja li l-istent ħatimtela. Da, bażikament labna ġo stadium li jessa 17,000 fruħ, ġejna allokati ġi stents, kull stent tesajek minn se jezbal madwar 1500. U kif fimt li waqfu jibjaw il-biljetti. Kif ma prevedewiex illi ħajkollhom jiftħu l-millennium, ma nafx. Ta' min kien it-tort biex ngħidlek idit ma jinteressanix għax jiena noqgħod nara l-istqarri u narhom waħlu f'xulxin. Dana the end of the day jaħdmu flimkien iridu ma jridux. L-istadium tal-MFA, l-kampjonat tal-kampjonat Malta,
ġbri jaħdmu fl-imkien iridu. Ma nistax nifhem kif se taġġad biċċa xogħol bħal dik. L-istadium jesa 17,000 l-inqas li setgħu jagħmlu ġifieri flok batu n-nies li hemm kienu jidaħluhom kwalunkwe sajd oħra. I mean, għandek il-millennium, għandek il-kurvi, setgħu daħlu minn kull imkien. L-inkwetani jinkwetani li bdew waħlu f'xulxin, għax nibda ngħid tipo għadna nibdew u diġà qed naraw dax-xenati ma rridx nimmaġina x'ħajġri kif ikun hemm it-tensjoni tal-lob li vera jaħaru. U apparti minn hekk, da l-ewwel nett nixtieq ngħid li minn kien ma' ticket booths u l-stewards ma nemminx li kellhom xi jaħdu xejn, jiena ma' nies li weħlu barra tkellimt. Tkellimt ma' nies li weħlu barra u telqu lejn id-dar, tkellimt ma' nies li weħlu barra u daħlu tard. U da tat-ticket booths iċemplu jfittxu l-istruzzjonijiet u kulħadd itihom istruzzjonijiet differenti. Saħansitra fehim minnhom kien hemm min qallhom biex jibagħtu lin-nies lejn South Stand. Biljetti għas-South Stand ma kienx hemm, marru fis-South Stand sabuha magħluqa, reġgħu mxew lura, konfużjoni taqsam. L-stewards mbagħad wara ishom minn hemm u minn hawn forsi kellimhom xi ħadd ma nafx kif bdew idaħħlu lin-nies u n-nies xi 25 minute tal-partit hekk minn is-sejżba bdew deħlin. Nista' nikkonferma anki jielu kont qed nara l-logħba mill-media sports voldieri mbagħad bdejna naraw in-nies deħlin meta daw prattikament setgħu sempliċement fetħu parti mill-kurva li qiegħda setgħu fetħu l-kurva setgħu fetħu l-millim da bħalma ġara dejjem tiġri qabel kif timtela l-sajt tara ħadd timtela kif tara ħadd timtela jiena tkellimt ma' min jaħdem fil-biljetti. Normalment kif tara ħadd timtela tibgħat in-nies in-naħa l-oħra biex jiftħu l-ticket booth tan-naħa l-oħra. Daqshekk sempliċi. Intervent, please. Sorry għatajtlek hekk. Kaj, ħana tuna spazju l-Mark l-ewwel peress li għadu ma tkellimx ħalli nħdu mbagħad nieħdu round minn naħa tiegħek jogħġbok. Thank you. Sorry, tajtlek ismek, taġ, sorry. All right, Kyle, all right. Mela, taġ, ma nafx hekk għandek xi żied qabel ma ndaħlu l-Mark. Le, I mean, Mark, jista' jitkellem. Ifhimni, fuq da li ġara di waħda mill-affarijiet li kien hemm li okritni għajni bil-Malti dal-weekend tas-supporters tal-belt. Ħaġa proset għax il-volum l-ammont ta' nies fakkarni meta jien kont isar u intom kontu tiġġieldu għalik ma' Birkirkara late 90s, early 2000s. Ġifieri fuq hekk qed ninżalkom il-kappell. Ifimni, di li għal-iktar ħaġa loġika li kieku għandek il-grant li ġi full-up, kull ma kif qed ngħidu, kull ma kellek tagħmel tiftaħ stand. Issa forsi tgħid li ma kienx hemm il-barijiet ippreparati, forsi ma kienx hemm kaxxier ġo South Stand, ma nafx, imma jmin kif qed tajjeb ħafna Best case scenario taqbad iddaħħalhom. Eżatt, taqla meta jedtela il-side hemmhekk, kien il-side A, il-West A, whatever, il-West C. Min ikun xogħol hemm forsi minix iktar persuna li nista' nitkellem fuq il-loġika x'qatt ma ħadim f'dal qasam, imma l-assistens komuni jgħidli. Din hija waħda mill-affarijiet li okritni għajni. It-tieni ħaġa li okritni għajni jekk aħna verament irridu nollu il-livell tal-futbol Malti ma tilabx ġo dik l-alqa tal-patata. Għax din nilabu meta konna tfal ħalfar dej il-runway, għax hekk dejt nisħajlu dak il-ground. Issa jew ħanżidu l-lob u ħanqodu nagħmlu li kisu knockout. Għax għalija li huwa knockout, b'mod polit. U sintendi ħażit il-lob u ħażit il-pressjoni fuq l-infrastruttura. Allura kellek 3 xhur sħaħ minn Mejju s'issa kif il-ground għadu hekk. U mbagħad nista' nagħti llum timijiet barranin li ma jkunux jridu jilagħbu hemm ġo ta' qali. U mhux hekk issa sa jumej oħra li tibda x-xita jgħidli. Mhux hekk. Nibdew back to square one hemmhekk. U jiena mhux dik biss ngħidlek, ħanżid oħra miegħek Voldieri, jekk ħamrun jagħmlu għall-gruppi, x'ħajġri? Mhux dik
Meta mbagħad nibdew bil-winter receding u dal ħafna lob. I mean, issa dika naraw fuqha. Nimxu ġurnata b'ġurnata. It-tieni ħaġa jew it-tielet ħaġa l-iktar li qed nipprova nifhem għax u xi ħadd nixtieq jispjegali. Forse jgħid Mark żbaljat, no problem li nkun żbaljat, anzi nieħu pjaċir li nkun żbaljat jien, imma x'loġika tagħmel li jitħassar il-lob tat-tielet ġurnata. Jekk ħelabu l-ħamrun mal-belt kienu ħelabu, forsi taġġi. Mela, fil-ġarwa mal-fallet ta' ħamrun tresqet minn nhar il-ħadd li ġej għal 31 ta' wissu u l-logħbiet tat-tielet ġurnata ġew posposti għal data oħra li Imma x'sens tagħmel? Il-10 timijiet l-ora, għand naċiltin, x'ngħid jiena qed nipprova nifhem. X'impatt jista' jkollhom fuq din logħba? Kull ma tagħmel. Inti ħamrun jagħmlu fil-grupp issa nibdu nagħmlu. Għadu posponu l-logħba. U meta jispiċċa lik imbagħad. Kull ma rrid tagħmel huwa li jekk trid tipposponi l-logħba tal-ħamrun sta tipposponejta. Il-logħb tal-25 tagħmlu 30 huwa bżonn. Jiena mbagħad ħaġa oħra raba ħaġa li okkritni u xi ħadd minnkom semmija hija li għadna l-ewwel logħba tal-istaġun u wieħed iwaħħal fl-ħolsna jisna tfal fil-iskola primarja, mhux jien ta' u għaddabtu l-ballun le dak u għajja kamon, rridu nkunu maturi. Issa, daw l-istrutturi jew ħanimxu bħal pajjiżi barranin kif huma l-Ingilterra, kif l-Italja, sanx ngħidlek li barra minn Malta fajt fuq Rubini, far from it, speċjalment ġol Italja. Ma se jew ħanippruvaw nimitaw modell sew, jew kellha ħanoqogħdu b'dawn it-teatrin, għax aktar ma ħajgħaddi żmien, immaġina dik kienet logħba lejt minn l-istaġun, il-Belt u Birkirkara. Forsi il-Belt għandhom ċans għall-Ewropa biex ma ngħidx għalik għax ma nafx għadu kmieni biex nasal sa dak il-punt, u Birkirkara jkunu wkoll qegħdin jiġġieldu għall-Ewropa ħanħallihom fl-istess livell x'ħajġri. Iżjed ħajkun hemm nies milli kien hemm fl-ewwel logħba. U mbagħad nibdew ma nafx jiġieri. U mbagħad l-iktar ħaġa li tinkwetani u għaw issa jidħol kalpar nies u li dan huwa l-kampjonat Premier Malti ġew skurjati 21 gow u minn 21 gow jekk mhux qed inħawwad żewġ gows biss ġew skurjati minn plejers Maltin. Għidli inti bħal Karli u paċenzja biż-żewġ uliedu lejlu nar xkuraċ jagħmel da meta jaf li għad forsi one fine day jasal iż-żmien li jagħmlu pass mal-ewwel tim u sussegwentament bħal met jiġri ħafna il-plejers Maltin li jkunu ta' ċertu livell qed jinżlu jilagħbu Challenge League u jħossu jgħidulek aħna qegħdin komdi hemm, ovvjament. Hemm pressure, naħsibx li l-persuna jħobb il-pressure. Jiena bl-ebda mod mek nitfax id-dellik raħla fuq l-MFA u laqas fuq l-MPL, anzi nixtieq li dawn iż-żewġ organizzazzjonijiet jaħdmu 8 feet flimkien mal-klabs wara kollox u jirrispettaw lin supporters, mhux tmur taqali għal se tidħol nadi fit inkallat minn fuq is-siġġu. Infatti. Mhux qed nippretendi li l-ground ikun pupilla x'hekk ikun hemm logħba qabel, nippretendi li jkun hemm bottijiet tal-birra, karti għax x'inhi logħba futbol. Imma mhux tkun l-ewwel logħba u s-sejt ikun mandra, kollu kannella, xita tal-ħamrija. Infatti nikkonferma l-ewwel net li żewġ goals biss ġew skurati minn plejers Maltin. Jowar fejn tkun inti intela bl-ilma. Fil-passat, għax dik hija tad-daħ. U l-għajr sa' dejjem intu l-ilma. Eżatt. U wkoll parti qabel ma nħalli fidej Karl u tax biex huma tkomplu jiddibattu jekk hawn xi ħadd mill-MFA u mill-Malta Premier illi forsi jara l-programm u jixtieq li jirrispondi feel free li jibatilna intervent b'video jew b'email jew xi ħaġa u aħna intellawha mill-ewwel fuq il-paġna tagħna. Għaliex ovvjament ma tantx kien hemm ħin biex speċi nilħu nissettjaw peress li kellna nibdlu naqra l-affarijiet l-istorja. Karl tax fidejkom, Karl. Mela, nixtieq nibda billi nuri solidarjetà assoluta 100% ma' supporters Beltin, dawn setgħu kienu Furjaniżi, Ħamruniżi, Stimiżi, jew tal-ħib stess li nżomm magħhom jien, għaliex dawn l-affarijiet jiddispjaċini huma ma jsirux. Jiddispjaċini ħafna kieku jiena
intom it-tnejn ġiġ tafuhom it-tfal tiegħi speċjalment il-kbir, Alla ħeġġat li nhar is-sibt. Għax kieku mur sabbar it-tifel tgħidlu li mhux dieħel. Mela, ejja ħanibdew minn hekk. Żbalji jsiru. Sfortunatament, uħud minn l-ikbar żbalji huwa nuqqas ta' komunikazzjoni. U nemmen li f'dan il-kuntest kien hemm bżonn li il-komunikazzjoni tkun aħjar u jiddispjaċini ma nistax din naċċetta. Għalfej, tgħid li mel inti superf, mel inti xi ġesu żbalji nagħmel miljun. Imma meta inti għandek is-supporters beltin u naħseb tax ħajfimni x'ħanejt. Daw reġa' kellhom laċċ. Daw dejjem hemm. Il-belt dejjem hemm. Kienu jifqgħu il-first reġgħu ġew daw Premier x'taħseb tax u ma tifqgħux ta' qari. Anka jitu relegati kien ikollhom in-nies. Kien hemm stennija kbira din il-logħba mbagħad ma' rivali kbar tagħhom. U mbagħad ma' min? Birkirkara l-istess. Birkirkara Belt dejjem tibqa' Birkirkara Belt u mbagħad isemmi punt ieħor minn ta' Birkirkara kien hemm issa l-ewwel logħba uffiċjali fil-lig wara li ħallina Alla jtih il-glorja tal-ġenna il-ġentlom is-Survik. Iġifieri dintom ma semmejtu biex intom semmejtu biss il-parti tal-belt. Iġifieri l-Birkirkara wkoll kellhom bżonn l-ispazju għalihom. Jien inħobb mela ħatkellem. Semmejna l-belt għax il-problemi naraw dik in-naħa però. Ma taħdux rapporti tant toppi fis-sajta Birkirkara. Antonello qed inġib qed insemmi dan l-argument biex nuri l-importanza il-climax tal-logħba x'kienet. Il-belt huma l-belt. Il-belt tista' tħobbhom, tista' tobodhom, imma bħal supporter belti li hu mifrux ma' Malta kollha mawx. Għalfej għax daw dejjem ikunu fejn ikunu jifqgħu stand. Issa jkunu x'niżlin, jekk ikunu xtilejn, il-belt huma belt. Mela l-belt diġà jiena meta ħanaħseb mhux ħanejt għandu ġieħ ta' rasta, imma rrid indaħħal equation li ħanistenna ċerta ammont ta' nies. Il-belt huma l-belt. Punto e basta. Daw seta l-labu mal fil-Fla United fil-Premier, għadhom kif waqgħu. Kienu jifqgħu l-istens, baqgħu jifqgħu l-seq u x'nipretendi daw ġew Premier u ma Birkirkara mhux sefqu stand. Jiġifieri ftit planning minn dik in-naħa setet saret. Apparti minn hekk, ħaġa li qed tinkwitani jiena, orrajt tgħid li diax ma nsertax lit-tim tiegħek, imma għaċċamel aċċenna li Mark hija il-mod diżastruż tal-pitch. Il-pitch jiddispjaċini, jiena kif tafu Mark, u taġ ma jafnix personali, imma Mark u Antonello jafu li nħobb insifer ħafna x'għandi tifel jilgħab il-futbol, sal-ġimgħa sal-weekend ġej stess jekk alla jrid se jilgħab ġewwa l-Olanda. Il-grounds li jilagħbu fuqhom it-tfal ta' 12-13 sena ġew barra minn Malta aħjar minn dak. U l-ikbar imma li għandi, u din ixtieq insolvi, forsi xi ħadd tifhemni. Minn mindu il-ground ta' taqali għamluh bis-sistema hybrid jiddispjaċini flok il-ground ġi aħjar, il-ground mara l-lar. Huwa fi stat jiddispjaċini tal-biki li da tiġa qiegħed wara ftit lob. U tgħodux tgħidu li għax ix-xarrab nhar is-sibt meta kien hawn ix-xita. Għax jiena nemmen li dan m'għandux ikun hekk, jiġifieri u hemm bżonn intervenzjoni. Ħawaqfek Mexxi anzi nieħu pjaċir. Is-sibt qatra xita ġo taqali ma mlitx. Jiena mort l darbiet taqal is-sibt. Mort biex narma fil-ħodu, mort biex niċċekkja l-armar wara x-xita għax qed ħansib kull memm masra u kien hemm kollox nieġef. Ġifieri da s-sibt fil-ħodu aħna ta' morna narmaw, il-pitch kien diġà fi stat diżastru kif rajtu fuq it-television. Prosit, ħappjaċir li qed tgħidli jekk tafal. Le ewwejja aħna hekk familjat għax tiddejjaq. Li ddejjaqt jiena di tafal fej ħsibt li ħadik id-dexa xi noqgħod il-mosta u mill-mosta l-taqali. Ifhimni anke l-karozzi jirrevjaw nisma' ħseb wara, u ħsibt allura peress li xita ġidek. Imma hemm bżonn nara li l-ground isir xi ħaġa żura fuq. Bil-fors, anke jekk nerġa' ntenni fl-eventwalità
li ħamru Spartans jagħmlu għall-gruppi tal-konferenz. U għamel Għandna messaġġ operation tajba, Mark. Biex ngħid xi ħaġa oħra, Iva għandna messaġġ mingħand wieħed mis-segwaċi tagħna jara Ħansit ma tiegħek, Mark. Mela, Mela. jara l-intervent card, naqraw il-messaġġ li għandna mant is-segwaċi u ikomplu Marko. Mela, kif qal tajjeb Mark, mela fl-equation insejna xi ħaġa oħra. L-infrastruttura. Mela, kien hemm ħabib tiegħi waqt ikollna l-ground, issa bdejna ngħidu kemm żdiedu l-matches. Mela, inti mela la inti ħażit l-istrapazz. Tittara x'ħad għamel. Jew ground ieħor, huwa imminenti issa li jkollok ground ieħor. Għalfej, għax da ma jiflaħx dal-lob kollu ta' għali, hemm differenza jkollok kif konna mdorrin 38 loba. Għal differenza għara dal-lob x'għandek issa. U waħda ġo waħda. Biss naħseb li ngħidlek għandi feeling ta' mela, jaħan kun sinċir, jena ma qbilx il-kampjonat kif ġi, biss kellek toqgħod taraħ sakemm tidraħ u taħu ċerti fili. Naħseb huwa sabiħ u interessanti, imma nemmen li Malta qatt m'għandniex risorsi biżejjed u infrastruttura. U meta ngħid risorsi għax issa tinsiex iktar impenn il-plers iktar idumu, iktar spejjeż, iktar lodging, iktar pagi, iktar injuries, mela inti tiżid l-iskwadra. Nifilħuhom daw l-affarijiet it-timijiet Maltin. U għandek ħaġa oħra tal-infrastruttura. Da sabiħ kieku. U jiena onestament ma nafx naħseb kellu jsir xi ħaġa. Hemm il-ground tal-Gżira nibkih, orrajt dak tal-privat. Imma perswas li kellu jintlaħaq xi agreement u jiġi modernizzat dak il-ground, ngħidu li għasanna ground ieħor fejn nilagħbu mhux kif qegħdi. Dak l-interventi tiegħi. U nistgħu ċaħdu rajjen. U tkellimna fuq affarijiet. messaġġ. Mela, għandna messaġġ ħalli wkoll nagħtu accountability lil min qed isegwina wkoll. Li huwa messaġġ li jien personali ma tantx tħu pjaċir nara. Norman Boħaġar li qed jgħidilna meta nisma' dawn l-affarijiet fuq il-futbol Malti nikkonferma għalfejn tlift kull interess u hija ħasra. U fuq hekk kont se nitkellem ta' jiena. Tajjeb ma. Għax ta' ġoħra, dat is jiena persuna waħdi. Ollow il-parking ta' barra ta' għali. Ollow il-season tickets. Min għandu familja, mara, ġiġ tifel jew ġiġ titfal, whatever. Ejja nkunu feru koll, minuta. Skużawni taf kif nħobb nitkellem, jimma ħobb li nawek bniedem bla kappestri u fuq dili ollew Iva, biss mbagħad irridu ninnotaw ukoll li bħala inċentiv lil minnu missier bħali jiena peress li għandi tfal tiegħi jilagħbu John Nursery u tnej għandi wieħed ta' 12 sena ħadu ħajraqhom għax għandu 11 u l-ħar ta' 5 snin dawk jistgħu jitlu b'xejn. Jien inħobb inkun kemm jista' jkun. Iva mid-darba wef, imma jekk aħna rridu il-brand, aħna il-koll nsegwu t-timijiet barranin, ħan nsemmi t-tim li l-Juventus, t-tim barranin nżommju. Nitkellmu ħafna fuq il-brand li ranġajna il-Juventus Stadium ġdid sebaħu dala. Mbagħad nifhem li jekk tolli l-prezzijiet għax hemm livellu għala, aħna mek ngħidu li hemm xejn minn dan. Anzi semmejna miljoner f'problema s'issa. Sfortunatament mhux biex nkun negattiv jiena jalla tiġi t-tieni logħba u nsotħal bit-tajjar. Tax. Ara, is-sibt kien hemm sitwazzjonijiet differenti. Kien hemm min xtar 4 biljetti online u kellu tfal miegħu u qalu l tfal tiġborhom mill-ground. Mar biex jiġborhom mill-ground u qalu sold out. Ċieda bit-tfal miegħu m'għandux biljetti. Kien irridu nġibu n-nies u maħniex preparati għalihom. Veru sar progress. Sar progress, ġifieri, anki fl-entertainment ta' ground, dik il-halftime challenge, il-pre-match ta' Ryan Spiteri. Saru affarijiet tajbin. Imma maħniex lesti għal dak il-volum ta' nies. Jiena nibża eżempju kun hemm min ilu ma jitla ground, tala ground għax il-belt lura Premier, maru sabda l-podini. Kien hemm min laqqa stenna, kien hemm min stenna ġifieri u spiċċa daħal wara, ma kien hemm min kien ilu ma jitla kif maru qalulu sold out. Jidaj jitlaq lim. Ġifieri dak liftu.
Idu kunu preparati għal-jomu. Le, mhux hekk, hemm ħafna affarijiet illi rridu nippreparaw nkunu naqra iktar aħjar, ħanejtek, naqra iktar għax wara kollox. Fine tuning. Naħseb li huwa fl-interess tagħna l-erba' li aħna dilettanti tal-futbol Malti illi ikollna livell aħjar ukoll u li naraw iktar nisġerjin lejn il-ground għax affarijiet hekk. Mux li jiġu biss, Antonello, li jiġu u li żommu mem. Eżatt. Li jiġu jitħajru jiġu darba li biss. Eżatt, dik hija l-kwistjoni kollha għaliex sfortunatament meta naraw inċidenti hekk ma inaffru nies flok iġibuhom. Mela, fadlina ma tantx fadlina ħin għall-programm tal-lejla, forsi fadlina 5 minuti, tax kif qiegħed hawn. X'ambizzjonijiet għandkom Vallet tal-dis-sena? L-ambizzjonijiet tagħna dejja akbar. Eżatt. Forsi għadna telajn, forsi ma rridux naraw kbiri fimni, jiddu nżommu saqajna mal-art. Ma fl-axħar mill-axħar ħana l-belt aħna nerpu rridu. Sar ħafna xogħol. Il-President ġifieri għalana mill-ħama. Bena tim tajjeb, bena komitat tajjeb. Tim li rama l-iskwadra ġifieri naf biċċert li ħadmu ilhom xhur jaħdmu 24/7. Mux ħanejdlek kontent bidru, għax kontent bidru għat. Imma rajt tim li kapaċi improvja, kapaċi jasal u kapaċi jitina pjaċir. Sennew naraw xħajġi. Naħseb għadu kmini wisq biex nejdu fejn nixtiequ naslu b'dan it-tim, qed tifhimni imma nemmen fihom. Lej, naħsibt mill-li rajt, nemmen li Valletta kellam kif tirbaħ il-logħba. Iva. Koħan zid ħaġa. Nista' nżid ħaġa tax. Jien nitkellem sinċir. Fil-programm Bassir kon ngħid li Birkirkara ħajr fil-fatt ipprevedejt li Bejdrosa rebħa Birkirkara, aktar kont more likely li jirbħu Birkirkara. Biss, you are a positive surprise kif jgħidu. Għax tinsiex għadkom ġejjin mill-first. Rivoluzzjoni sħiħa fil-kumitat. Hemm qabż enormi, ma nafx jekk labx futbol inti, hemm qabż enormi bej first u premier. Biex taqqa t-tim. Trid ħafna xogħol. It-tim jistaqbad mal-ewwel le. So you are a really positive surprise u ma nħu xejn bi kbir li l-belt ħajkunu hemm żgur jikkumbattu għall-ewwel 6 postijiet. Dis-sena ħajkun hemm taqtija ħarxa. Milli qed naraw anke gżira llum. Tgħidli il-ħibs rebħu 5-3, all right, imma qed ngħidlek. M'hemmx dawk it-timijiet tgħid għadu l-bidu, għatem ħafna timijiet għadhom ġodda u qed jifformulaw. Jiġifieri biss il-belt kellek it was a pleasant match to see them play. Jiġifieri it was quite a surprise għalija tinsix meta titla' mill-first hemm affarija kbira u biex inti tiġġelja daw bidlu 6-7 players tagħhom. It's not a joke. Prosit well done. Mela, Grazzi kan. Mark, kumment finali minn naħa tiegħek fuq forsi x'inti tistenna minn dal-istaġun. Ara, li qed nistenna wieħed mill-isbaħ kampjonati li kellna fl-aħħar snin. Ritorn tal-Belt, is-saħħa tal-Ħamrun, sliema narhom tim b'saħħtu ħafna anke bdejt nara reserves tagħhom apajt hekk inħares. Mbagħad il-Birkirkara qatt mhu ħatar miegħhom. Il-Furjana naħseb l-aħjar tim li kien tattikament veru forsi l-oppożizzjoni tagħhom in-Naxxar mhijiex granke ma rrid inneħi xejn mill-mertu tan-Naxxar għax nafu x'kopola għamlu Naxxar fl-aħħar logħbi tas-season li għadda u rrid innexxi. L-aħħar żewġ staġuni n-Naxxar. Ħaġa staġuni fil-fatt kont se ngħidlek u anke l-istaġun ta' qabel u antiċipajtni. Jalla t-tim li nsegwien il-ħibs ukoll jkollu staġun tajjeb għal-inqas li jipplejsja darbtejn mal-ewwel sitta mbagħad naraw x'jissuċċiedi minn hemm lem. Jiġifieri qed nistenna u mbagħad mhux ħaneħħem il-mertu ta' Marsa Xlok, il-Gżira, il-Mosta dejjem ikunu xewka, jiġifieri ħażabbar li nafu l-intenzjonijiet tagħhom għax kon għodni nsejthom.
L-intenzjonijiet tagħhom ma ċari, ġifieri bit-tim li ramaw il-mixture li hemm bejn players ta' esperjenza u oħrajn żgħażagħ iridu jgħidu tagħhom ukoll u Masliema kienu żventurati illi ma ħarġux tal-inqas punt ukoll. Jiġifieri mbagħad mhux billi tim ikun probabbli ħajġieled biex ma jaqax, jaf inaqrulek il-punti li diġà rajna il-Ħamrun mar-Rainbows. Sa Rainbows dejjem nafhom it-tim illi huma tim kapaċi jiċċumbaw il-barranin. Il-Ħamrun serħu, Il-Ħamrun serħu, ma jena ma nafx un-nisqar illi minix forsi l-iktar bniedem kompetenti biex nitkellem fuq l-iskwadra ta' Rainbows, imma I mean il-Rainbows anka ta' kienu fil-Premier kemm il-darba u għamlu staġuni twal fil-Premier dejjem kellhom players barranin tajba li għadhom timijiet oħrajn. Inti semmejt xi ħaġa tajba. Inti semmejt fuq li tfal bħal tiegħi kemm għandhom ċans isibu post speċjalment meta jiġu biex jilagħbu mal-first team tal-kbar. Naħseb punt sabiħ ħafna u punt validu sewwa u li dal-kampjonat lilek jippermettilek is-sena oħra li l-Ħamrun istess dew. Ftit kienu n-nies li kienu jobsru li l-Ħamrun ħajħdu lik, tinsewx kemm ippruvaw players. Jiġifieri naraw minn dik il-lendi wkoll dal-kampjonat. Għajjin fid-dinja għandi filosofija. Nemmen dik għalli mill-ħabib tiegħi li ħafidlu l-lum madux magħna Simon kien teacher miegħi tal-Ingliż u kien jgħidli di fil-ħajja id-dradi. Ħaġa qatt ma tista' tkun kollha ħażina. Jew nkella kollha tajba, sakemm hemm duman. U kien jgħidli anke l-ikbar kriminal għandu t-tet tiegħu x'joffri. Jiġifieri kellna nitkellem fuq il-format ta' dal-kampjonat, naħseb li kif għamlu s-sena oħra l-Ħamrun daw dej permett li tfal jieħdu ċerta esperjenza. U naħseb dak għal-futur jawgura tajjeb. Minħabba l-fatt li ħajkun hemm esperjenza tal-lob. Jiġifieri narawha komplessiva. U għalhekk jiena inħobb nitkellem fuq ħaġa inħalliha sseħħ l-ewwel. Għalkemm is-sena l-oħra kelli perċezzjoni fuq il-kampjonat u ma kontx daqshekk favuri, ma kontx dak it-tip ta' bniedem li ngħid ta' ħażin u hekk. Nippruvaw. Dil ħajja di esperimenti. Di bħal bniedem meta evolva. Qed niftehmu temm titgħallem, jiġifieri punt sabiħ li fih tal-kampjonat huwa dak li hemm ċans għaż-żgħażagħ jieħdu l-iżvilupp tagħhom speċjalment fl-ewwel round. Fidejk Marku, sorry. Issa, ġifieri qed nistenna kampjonat missielet ħafna kemm fuq u kemm nagħti isfel. Jalla l-inna l-partitari jatina pjaċir bit-timiet rispettivi tagħna u kif qal Karl rridu nistennew l-affarijiet loba u naraw mbagħad samejju li ġejjek il-bomin irid se jiġri. Ġifieri. Mela, grazzi Tax, grazzi Karlu, grazzi Mark tal-interventi ta' program tal-lejla, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom Katalan, Ejabet, Paper Avenue u The Barber Room nħeġġitkom ukoll biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkun qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tagħmel iktar programmi ta' livell. Nfakrukom ukoll dal-programmi naw ftit ieħor ikun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu hemm u taqsu subscribe biex ma titilfux xejn mill-kontenut li noħorġu ovvjament meta wara li dan ikun ħareġ live. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa nhar il-ħamis li ġej fit-8:30 għall-programm Itbassir fejn fih jiena Karlo Roberto sar nkunu qegħdin nagħmlu l-previżjonijiet tagħna fuq il-programmi ta' tmiem il-ġimgħa fejn fuq il-kampjonati lokali u internazzjonali. Botta risposta jirritorna bħallum ġimgħa fl-istess ħin sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bela ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief il-lejl tajjeb, grazzi tal-segwejtuna u ħudu ħsieb.